Wara l-aħbar li Transport Malta tilfet ma' 59% tal-multi li nataw fuq il-baħar fl-2021, il-Partit Nazzjonista qed jappella biex kemm Roberta Belo u anke l-Kummissarju Angelo Gaffa jieħdu azzjoni minnu fih dwar dawn l-iskandli kollha fih dan Transport Malta. Fl-aħħar jiem ġie żvelat li tal-anqas tliet uffiċjali għolja fi Transport Malta fih dan il-Maritime Enforcement Unit kienu qed jimmanipulaw ċitazzjonijiet mogħtija fuq il-baħar b'sorsi qalu li saret pressjoni kbira fuqhom sabiex iħassru dawn iċ-ċitazzjonijiet mis-sistema. Is-sistema ta' kif jiddaħlu ċitazzjonijiet għadha mhix waħda diġitali biex ċitazzjoni tibqa' għand l-uffiċjal li ħareġha u allura dan ifisser li faċilment jistgħu jsiru l-abbużi. Waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mix-Shadow Ministers Ivan Castillo, Mark Anthony Sammut u Derin Karabot intqal kif dan it-tip ta' skandli inna narawhom iseħħu għal xhur u snin sħaħ. Bid-deputat Ivan Castillo insisti li minkejja evidenza ma taqta' xejn li ġiet ippreżentata, il-Pulizija qed tibqa' tirrifjuta li tinvestiga. Qed jisiġi li din l-inkjesta li saret interna mit-Transport Malta tiġi pubblikata ta' kif waslu għal din il-konklużjoni, il-mod ta' kif sar l-investigazzjoni, kif ukoll min kienu fil-bord tal-investigazzjonijiet. Mark Anthony Sammut spjega kif għal dawn l-aħħar 9 xhur rajna skandlu wara li ieħor brabta ma' Transport Malta u għalhekk qed tonqos il-fiduċja f'din l-entità. Dawn l-awtoritajiet qegħdin hemm biex jipproteġuna, dawn l-awtoritajiet inkluż Transport Malta huma awtoritajiet iffinanzjati minn fondi pubbliċi mill-poplu biex jipproteġu l-interessi taċ-ċittadini. U allura naħseb maħna nitolbu xejn kbir illi dawn jimxu b'mod trasparenti u illi l-flus tal-poplu jintużaw b'mod tajjeb. Minnaħat tiegħu Derin Karabot qal li dan qed juri biss kif il-Kummissarju tal-Pulizija qed jonqos milli jagħmel xogħlu. Bil-Partit Nazzjonista jgħid li rridu nerġgħu naraw li l-istituzzjonijiet jimxu b'mod trasparenti u flus tal-poplu jintużaw bl-aqwa mod. F'pajjiż normali meta int għandek istituzzjoni li xogħla ili tenforza l-liġi għalfejn dik mhux qed issir kontra kulħadd mingħajr ma nħarsu lejn wiċċ dak li għandek quddiemek. Pajjiż normali, sitwazzjoni normali, ikollok istituzzjonijiet li jaġixxu immedjatament. Chris Simmamo għal Net News.